Jumejn ilu il-kmamar tal-aħbarijiet lokali irċevew email bsejħa l-konferenza tal-aħbarijiet fil-Kavallier ta' San Ġagbu dwar investiment kbir li ġej miċ-Ċina u li se joħloq 300 impjieg. Il-ġimgħa filgħodu l-ġurnalisti nġabru biħiġarhom għal din it-tħabbira, imma l-konferenza tal-aħbarijiet ma kienx dwar l-investiment, imma dwar l-edizzjoni ta' din is-sena ta' Bla Condition. Michael Fenech, direttur ta' Bla Condition, qalilna li l-aħbar ta' dan l-investiment għajmet ċertu kurzita saħansitra mill-gvern. Telefonati biex jiċċekkjaw jekk għandix biex ngħidlek il-backing tal-gvern, jekk il-gvern jafx biha. Iva, kienet interessanti. Imma lilin mill-investiment, x'għandna nistennew fi Bla Condition ta' din is-sena? Dis-sena ħadna it-tema ta' nikxfu kollox bħas-soltu aħna dejjem nippruvaw naqbdu ma' kulħadd. Ovvjament bl-istil umoristiku ta' Bla Condition, bħas-soltu għandna l-aqwa talent umoristiku li għaw Malta. Il-kidba tkun ilha għaddejja. Bla Condition ta' din is-sena se jsir fl-aħħar weekend ta' Novembru u fl-ewwel ġimgħa ta' Deċembru. Tajjeb ngħidu li l-Kamra tal-Aħbarijiet ta' dan l-istazzjon kienet kompliċi biex din iċ-ċajta lill-ġurnalisti tirnexxi.